Ġew identifikati erba' għażliet strateġiċi li mistennija jibdlu d-destin tal-eks Malta shipbuilding tal-Marsa. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona tad dettalji dwar l-iżvilupp taċ-Ċentru Marittimu. B'kollox se jkun hemm erba' għażliet għal dan l-iżvilupp li jinkludu industrija taż-żejt u l-gass, tiswijiet fuq vapuri u jottijiet, super yacht refit, kif ukoll manutenzjoni ta' jottijiet u bażi ta' offshore support. Il-Ministru qal li dawn is-sejħiet internazzjonali ta' interess huma xhieda wkoll tal-umiltà fit-tmexxija tal-pajjiż għaliex b'differenza dawn il-proġetti qed isiru reali u mhux ħolma. Id-deċiżjoni finali tittieħed wara li tkun determinata l-aktar għażla bbażata fuq il-valur miżjud, żvilupp tal-kapital uman u opportunitajiet ta' impjiegi. Għamil kategoriji tekniċi li allura issa wasalna fil-fażi illi nibdew naraw mill-lat tekniku u finanzjarju li ma hija l-kategorija illi ser immorru għalija bħala gvern. Ovvjament huwa proċess li hu madwar 13 ġimgħa wara li jinħarġu request for proposals u allura l-aspett tekniku ma nidħolx fih. Li nidħol fih żgur huwa l-aspett ta' ekonomija u ta' tkabbir u sostenibilità ta' tkabbir ekonomiku. Huwa żgur li ma kategorija ser tintażel ser toħloq l-impjiegi, ser toħloq impjiegi ta' kwalità, ser toħloq opportunitajiet ġodda għall-investituri Maltin biex jinvestu aktar f'dan is-sit u ser toħloq ukoll l-inċentiv biex investituri barranin jiġu Malta jagħmlu użu minn dan iċ-Ċentru Marittimu ta' eċċellenza. L-ewwel kategorija dik tal-Oil and Gas Industry l-iktar waħda li toffri potenzjal għall-użu effiċjenti tal-art u l-baħar fiż-żona. Dan fil-fatt huwa uniku u għalhekk ikun l-ewwel ċentru ta' dan ix-xorta fil-Mediterran, potenzjal li jattira ammont ta' kummerċ relatat ma' dan is-settur lejn pajjiżna. Din se tirrikjedi l-ħolqien ta' istituzzjoni ta' taħriġ li tejjeb il-kapaċitajiet tekniċi kif ukoll tħarreġ ħaddiema barranin li jiġu speċifikament f'pajjiżna għal dan l-iskop. Għall-ewwel 3 kategoriji l-applikanti se jkunu mitluba jiżviluppaw l-art kollha, filwaqt li r-reba' kategorija tippermetti żvilupp ta' partijiet oħra fiż-żona. Eżempju ta' żvilupp ta' dan it-tip li jippermetti żvilupp ieħor huwa site plan li jikkonsisti f'baċiru manufacturing shed. Il-proposta li tiġi aċċettata ser tkun qiegħda f'kuntratt biex jassigura li dawk li se jiżviluppaw is-sit iżommu mal-pjan.